F'dan l-infessivi l-familji Maltin u Awċin għandhom l-opportunità li jgawdu villaġġ tal-Miliet fil-Park Nazzjonali tas-Salini. Dan il-park mill-isbaħ ġie mibdu l-villaġġ festiv bil-għan li jqarreb lin-nies lejn l-ambjent fil-waqt li jferraħ l-viżitaturi f'atmosfera natalizja mill-isbaħ. Din hija t-tieni edizzjoni ta' din l-inizjattiva popolari li tpermezz tagħha żoni ħodor f'pajjiżna jinbidlu villaġġi tal-Miliet fejn it-tfal u l-familji jkunu jistgħu jieħdu sehem flok, iduqu wikel tradizzjonali tal-Miliet u jgawdu divertimenti ieħor relatat ma' dawn iż-żminijiet. Parti mill-park inbidlet f'żona b'diversi effetti ta' dwar, fejn il-viżitaturi jistgħu jimxu u jammiraw karattri u strutturi b'tema ambjentali b'ħafna lwien mill-isbaħ. Il-ġenerazzjoni żgħira għandha wkoll iċ-ċans li tiltaqa' ma' Santa Claus fit-tinda speċjali tiegħu. F'dan il-villaġġ tal-Miliet il-pubbliku jista' wkoll jikseb aktar tarif dwar kif wieħed jista' jiċċelebra l-Miliet b'mod sostenibbli. Tul dawn l-10 tim se jkunu qed jipparteċipaw ukoll artisti lokali u rinomati. Din l-inizjattiva qed issir grazzi għal Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża li bidel dan il-park f'ambjent maġiku tal-Miliet, f'armonija man-natura. Waqt il-ftuħ uffiċjali tal-Christmas in the Park, il-Ministru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli għalet il-park ġi trasformat villaġġ tal-Miliet anki sabiex in-nies ikunu jafu aktar dwar il-wol ta' sostenibilità biex jitħares l-ambjent. Permezz ta' din l-attivitajja li jindaħlu kunċetti differenti ta' sostenibilità u anki ambjent li l-familji tagħna jistgħu jadottaw f'dawn iż-żminijiet ta' festi. U allura għandna diversi stalls differenti fejn anki qegħdin inwasslu edukazzjoni dwar l-ambjent u anki dwar l-importanza tal-arja miftuħa u l-ambjent ta' madwarna. Fi' Christmas in the Park, il-pubbliku jista' jgawdu l-festi fi' spazju aċċessibbli u f'ambjent sigur. Riħnijiet tal-ftuħ tal-villaġġ huma bejn il-5 u l-10 ta' filgħaxija, kull jum sa 18 ta' Diċembru. Is-sibtijiet il-ħdud u fil-festi pubbliċi. Divertiment fil-park jibda fl-10 ta' filgħodu u jibqa' għaddej sal-10 ta' filgħaxija.